Jidher li matul l-aħħar snin il-prassi taħt gvernijiet nazzjonalisti kienet dik li jagħtu l-kuntratti ta' konsulenzi li juħut minnhom saħansitra kienu jaqbżu s-somma ta' 100,000 euro mingħajr ma joħorġu sejħa ta' interess. Din l-informazzjoni ngħatat mill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna meta kienet iwieġeb għal mistoqsija parlamentari li saret mid-deputat Laburista Carmelo Abela. Jidher li minn 70 kuntratt ta' konsulenzi illi l-Gvern Nazzjonalista ta' fl-2012 u li s-swew l-pajjiż $1,500,000 euro kienu biss 8,000 euro illi jingħataw wara li saret sejħa pubblika. Fost l-aktar persuni illi gwadanjaw minn din il-prassi ta' Gvern Nazzjonalista kien hemm l-uffiċċju legali tal-Avukata Anne Fenech. Fil-fatt l-uffiċċju legali ta' Anne Fenech ħa madwar 75,000 euro f'konsulenzi minn diversi ministeri. Matul il-ġimgħa li għaddiet Anne Fenech ġiet eletta wkoll fih dan il-Kunsill Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Wara l-aħħar elezzjoni ġenerali hija kienet inkarigata mill-Partit Nazzjonalista biex tifforma parti mill-Kummissjoni li qed tħejji r-rapport dwar it-telfa elettorali. Fost dawk li tħallsu għal servizzi li taw għal konsulenzi li ntalbu b'direct order kien hemm id-deputat nazzjonalista Francis Zammid Dimek u l-avukat Peter Caruana Galizia li huwa r-raġel tal-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia.